Minkejja li għaddew kważi ġimagħtejn mindu l-Partit Nazzjonalista ħareġ bil-proposti tiegħu dwar is-suq tal-elettriku f'pajjiżna b'tentattiv biex bħas-soltu jirkeb fuq kummenti fuq il-midja soċjali biex jiskorja punti politiċi, il-kritika kontra baqgħet ma qatatx xejn. Fil-ħarġa tagħha tal-Ħadd, il-Gazzetta Malta Today ippubblikat l-opinjoni indipendenti regolari ta' Rejf Vassallo li wkoll żied sehmu fil-kritika ġustifikata għal proposta nazzjonalista li jrid iħalli is-suq fid-distribuzzjoni tal-enerġija. Fl-artiklu tiegħu intitolat Liberalization leads to lower prices, really, since when? Vassallo jixħed dawn fuq il-fatt li mhuwiex minnu li bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista il-prezzijiet tal-enerġija f'pajjiżna jorħsu. Bħal Vassallo għamlu bosta oħrajn fl-aħħar jiem mindu l-PN ħabbar din il-ġenjalità tiegħu li jollit il-prezzijiet kull fejn twettqet fl-Unjoni Ewropea. Vassallo qal li ma jistax jifhem kif Bernard Grech jista' jibqa' jsostni l-liberalizzazzjoni tal-enerġija mhux se tirriżulta f'sidiet fil-prezzijiet tal-enerġija meta kulħadd jaf li din il-proposta kellha l-istess effett fil-passat. Vassallo qal dan kif irrimarka numru ta' eżempji fejn il-proċess ta' liberalizzazzjoni wassal għal kontijiet ogħla fuq il-konsumaturi, partikolarment fir-Renju Unit u pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea li adottaw il-kunċett ta' liberalizzazzjoni. Fil-fatt fid-dawl ta' dawn eżempji l-opinjonista indipendenti għal ukoll li għandu jidher ċar li l-liberalizzazzjoni tal-enerġija li propona l-PN mhux veru twassal għal aktar għażla fix-xiri tad-dawl jew aktar u iktar prezzijiet tad-dawl irħas. Dan kif il-liberalizzazzjoni tas-suq tad-distribuzzjoni tal-enerġija b'xi mod irnexxielu jkollha l-effett oppost fil-maġġoranza tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Vassallo temm jgħid li għandu dubju jekk Bernard Grech Markentni Sammut u xi ħadd ieħor fil-Partit Nazzjonalista qatt ħares lejn il-konsegwenzi ta' dan il-proċess f'pajjiżi oħrajn. Għax kieku għamlu dan żgur kienu jindunaw li hemm mudell ħażin li jirrepeti ruħu f'kull pajjiż li pruvaw din il-liberalizzazzjoni. Fil-ħarġa tagħha l-Gazzetta Kulħadd ukoll publikat studji minn istituzzjonijiet internazzjonali li wkoll urew bil-fatti kif kull fejn kien hemm liberalizzazzjoni tas-suq, il-familji u n-negozji ma gawdew mill-ebda roħs fil-prezzijiet. Anki deċiżjonijiet simili dejjem waslu għal piżijiet kbar bżieda fil-kontijiet tad-distribuzzjoni.